Art żviluppabbli tal-Gvern fi triq Nerik Xerrif ħal-Kirkop se tinbidel fi ġnien komunitarju għal familji u tfal. Il-proġett se jara li sit ta' 1600 metru kwadru li darba kien maħsub għall-iżvilupp jinbidel fi spazju ieħor ekoloġiku mill-isbaħ. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli waqt żiara fuq il-post flimkien mat-tim ta' Project Green, is-Sindku Matthew Aġużammit u membri tal-Kunsill ta' Kirkop. Il-ġnien il-ġdid se jinkludi spazji interattivi u edukattivi diżinjati apposta għaż-żgħażagħ u l-familji, inkluż tree houses, żoni tal-logħob u parti għal ħwawar aromatiċi. Il-passaġġi kollha se jkunu magħmulin minn materjali riċiklabbli u se jitħawlu aktar minn 55 siġra matura biex tissaħħaħ il-biodiversità u jitjib il-bilanċ ekoloġiku fil-waqt is-siġar indiġeni eżistenti inkluż dawk tal-ħarub u taż-żebbuġ se jinżammu. Dan il-ġnien se jinkludi sistema ta' irrigazzjoni awtomatika li titħaddem permezz ta' ġibjun tal-ilma ta' 110 metri kubu. Dila Nabela Spiteri, il-maniġer fuq il-proġett għal kif il-viżjoni ta' Project Green tmur lil milli sempliċement il-ħolqien ta' spazju miftuħ għax se jinħoloq ċentru komunitarju vibranti fejn in-nies ikunu jistgħu jingħaqdu flimkien. Dan il-ġnien ħajkun fih madwar 55 siġar maturi kif ukoll diversi logħob ta' aċċessibilità għal kulħadd li jinkludu table tennis, tree house li tkun qed iddur mas-siġar eżistenti, kif ukoll logħob ieħor li huwa ta' inklusività għal kulħadd. Il-Ministru Dalli sostniet kif diġà sar progress sinifikanti inklusi tlestija ta' xogħlijiet strutturali ewlenin fuq il-ħitan u l-kostruzzjoni tal-ġibjun.